Giovan Muscat ilu għal din l-aħħar sena jibni u jħej presepju uniku li f'dawn iż-żmieni ta' festijiet tiġi eseħbit fir-razza tal-Markis il-Mosta. Hekk kif wet jilmaħdan il-presepju jinduna diversi karatteristiċi mill-pajsaġġ Malti u l-ħajja tradizzjonali Maltija. Fost l-oħrajn, wet isib il-bejjieħ tal-ħaxix fuq il-karrettu, il-bal tas-sinja, il-kebbis tal-fanali u karrettu miġbut minn Marti lejn il-belt tal-imdina bil-ktili biex bih l-imbit. Iżda ebda ħiela grotta fejn twil Ġesu Bambi. Iżda ħsib ta' Giovan Muscat mar li mix-xena tradizzjonali u hekk kif kien imneħbaħ mill-lot tat-titlu ta' Bażilika lir-Rotunda tal-Mosta u għażel li jwelet lil Ġesu Bambin fil-portiku tal-Bażilika tal-Assunta. Bekk, għolja b'diversi xeni titrasforma ruħha b'mod mekkaniku f'xena tal-Pjazza tal-Mosta, mudell tal-Knisja, biżwita dar tal-Arċipriet u funtana bi 3 personaġġi marbutin mal-istess Knisja fuqha. Dawn huma Dun Felix Calleja, il-moħħ wara l-bini tal-Rotonda, l-arkitett George Gronier u Mastru Anċ, il-bennej tal-Knisja. Wara li tfetx ix-xena tan-Nattività ta' Ġesu Bambin, minnu fih toħroġ id-dimostrazzjoni tal-Bambin tal-lejl tal-Miliet. Il-presepju huwa magħmul mill-ġablow, il-ġibs u l-kolla, filwaqt li l-mekkaniżmu tiegħu jsir b'mod manwali b'iktajjen tar-roti, muturi u sprockets fost l-oħrajn. Giovan Muscat ilu għal dawn l-aħħar 10 snin jaħdem presepju f'dan il-kobor, wara li kien għamel 15-il sena jaħdem presepji statiċi żgħar. Il-presepju jinsab fost diversi presepji esebiti f'William tella mill-laqda filantropika tal-Ent Mosti fl-istess razzett tal-Markis il-Mosta u li tibqa' miftuħa sal-ħadd 6 ta' Jannar li ġej.